Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Wirja immersiva u multisensorjali li tesplora il-proċess non-lineari tal-fejqan permezz ta' pitturi fuq skala kbira u animazzjoni diġitali moderna. Small Bones of Courage huwa spazju kontemplattiv għall-artisti nisa li fih jistgħu jesploraw temi komplessi relatati mal-identità u l-ġeografija personali tagħhom. Divas 2 se jkun spettaklu ta' sfin imsewwaq bil-mużika tal-aqwa kantanti internazzjonali u lokali ta' kull żmien. Waqt Kantawturi, Dario se jkun qed ifakkar il-mużika ta' qatt ta' leġġendi mużikali bħal Cat Stevens, Bob Dylan u Johnny Mitchell, fost oħrajn.